Grazzi għall-apparat li nxtara sentejn ilu li tqiegħed fiċ-ċentri tas-saħħa tal-Furjana u tal-Mosta, 1200 persuna li jbatu mill-kundizzjoni tad-dijabete ingħataw kura immedjata zokkor fl-għajnejn. Kura kruċjali biex dawn il-persuni ma jispiċċawx jitilfu dawn tajnejhom. Fil-fatt, minn dawn kien hemm madwar 200 pazjent li kellhom bżonn kura speċjali u iktar aggressiva f'Mater Dei. Il-magna li permezz tagħha jsiru dawn it-testijiet tissejjaħ Fundus Kamera u nxtrat f'Awwissu tal-2014. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li sa issa aktar minn 8,000 pazjent għamlu dan it-test. Dettalji li tom fl-okkażjoni tal-Jum Dinji maħsub biex titqajjem kuxjenza dwar id-dijabete, kundizzjoni komuni fost il-Maltin, tant li tolqot ma' 30,000 persuna. Mela aħna nafu li għandna numru kbir ta' pazjenti jibgħatu bid-dijabete f'pajjiżna. Għasnin twal l-kura ta' dijabete tħallit ta' standstill ma kienx hemm avvanzi, però aħna għaddarilna li hemm bżonn li nġibu l-kura ta' dijabete għal żmien modern. Il-Ministru Fearn ifakkar li madwar senilu il-Gvern beda jaħdem fuq pjan nazzjonali ta' dijabete u issa daw kollha li jibatu bid-dijabete ta' tip wieħed qed jibbenefikaw minn 4-6 kuljum xejn biex jiċċekkjaw it-sokkor, irrispettivament mill-età. Xi ħaġa li se tkun estiża. Fil-waqt li minn Jannar li ġej, il-pazjenti bil-kundizzjoni tad-dijabete ħajerġa' jkollhom diversi servizzi mingħajr ħlas. Fosthom servizz dentali, vista tal-għajnejn b'xejn u jekk ikollhom bżonn jingħataw nuċċali u antibiotiċi. U għasmat li f'pajjiżna mal 10,000 persuna għandhom il-kundizzjoni tad-dijabete iżda ma jafux. Għaldaqstant il-Ministru Chris Fearn flimkien esperti mediċi tkellmu dwar l-importanza li jsiru t-testijiet kollha meħtieġa.